Fi frar li għadda, l-impjiegi irreġistrati bħala full-time żdiedu b'5.3% filwaqt li dawk b'xogħol part-time żdiedu b'10.5% meta mqabbel ma' frar tas-sena li għaddiet. Minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ il-ħaddiema żdiedu biżjed minn 12,000 għal total ta' kważi 247,000. Rigward xogħol irreġistrat full-time, iċ-ċifri tal-NSO juru kif meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet l-akbar żieda f'impjiegi kienet fis-settur tal-akkomodazzjoni u tas-servizzi tal-ikel bi ftit aktar minn 1,700 persuna. It-tieni l-aktar żieda kienet fis-settur tal-kostruzzjoni b'aktar minn 1,400 persuna. Ix-xogħol irreġistrat full-time żdied ukoll fis-settur privat b'żieda ta' aktar minn 11,500 persuna għal total ta' aktar minn 196,000 persuna. Fis-settur pubbliku l-impjiegi full-time żdiedu bi 817 għal total ta' iżjed minn 51,000. Fi frar li għadda dawk irreġistrati full-time u li jaħdmu għal rashom ukoll żdiedu meta mqabbel ma' frar tas-sena li għaddiet, żieda ta' 932 persuna. F'dan is-settur dawk irreġistrati bħala ħaddiema żdiedu biżjed minn 11,000. Iż-żieda fl-attarġiel irreġistrati b'impjieg full-time telet b'5% filwaqt li n-nisa li jaħdmu full-time żdiedu b'5.7%.